Il-Ministru Konrad Mizzi stqar li r-rapport tal-inkjesta tal-Maġistrat Aron Buġejja inaddaflu ismu minn kull akkuża kontrih. Iżda f'intervista, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fakkar li għatfadal 3 inkjesti pendenti li bħalissa għadhom għaddejjin bl-involviment tal-Ministru Konrad Mizzi u Keith Schembri fost oħrajn. Daw l-inkjesti għadhom hemm. Ġifieri mhuwiex vera meta l-Prim Ministru jgħid illi din l-inkjesta eżonerat lil kulħadd. Imma Konrad Mizzi jekk mhijiex vera għalhekk li eżoneratu għal kollox. Konrad Mizzi illi eżonerat għal kollox lilu. Eżonerat biss fir-rigward tal-Pilatus Bank, l-Azerbajġan u l-brief li kien hemm f'din l-inkjesta. Il-Prim Ministru anzi issa qed jipprova juża l-iskużant tal-inkjesta Buġejja biex qisu jagħti x'jifhem illi kulħadd ġie eżonerat minn kollox. Da mhuwiex minnu. Da skorrett u ma rridux ningannaw in-nies. Fost it-3 inkjesti hemm dik immexxija mill-Maġistrat Josette De Micoli fejn il-każ idur madwar il-mod kif iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri għadda lill-ex direttur tat-Times Adrian Hillman is-somma ta' 650,000 euro. Skont il-provi li ġew pubblikati, f'pagament wieħed Keith Schembri għadda s-somma ta' xejn anqas minn $169,875 Amerikan. Dan il-pagament sar minn kont moħbi ta' Keith Schembri fil-Bank Svizzeru ta' Credit Suisse. L-allegazzjoni li qiegħda taħt inkjesta dik li l-flus inħasslu billi ġew investiti f'bonds internazzjonali permezz ta' intermedjarji finanzjarji. It-tieni inkjesta kienet bdiet f'Mejju tal-2017 u qed tiġi mmexxija mill-Maġistrat Natasha Galja Xiberras. Il-każ huwa dwar allegat tixħim u ħasil ta' flus li Keith Schembri daħħal mill-beħ tal-passaporti minn Brian Tonna. Skont id-dettalji li ġew żvelati, Brian Tonna bih 3 passaporti li parti mill-flus għaddew għand Keith Schembri. It-tielet inkjesta li sissa għadha mhux assenjata lill-ebda maġistrat, it-talba għalija saret f'Lulju tal-2018 fejn din inkjesta ta' natura ġenerali li ntalbet wara l-aħħar elezzjoni ġenerali, dik li tinvestiga il-Panama Papers. L-inkjesta kienet ordnata mill-Maġistrat Ian Farrugia iżda mal-ewwel ġiet appellata mill-persuni konċernati, jiġifieri Joseph Muscat, Keith Schembri u Konrad Mizzi. Dan l-istess appell kien mar quddiem l-imħallef Antonio Mizzi, ir-raġel tal-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi. Għaldaqstant kienet infetħet kawża kostituzzjonali biex Antonio Mizzi jirrekuża ruħu u l-każ jinstema' quddiem ħaddieħor. Intant il-Maġistrat Francesco De Pasquale irrefera każ ieħor biex isir parti minn din l-inkjesta wara li allegatament għaddew $1.6 miljun Amerikan minant target clients tal-kumpaniji segreti fil-Panama ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri.